Tħabbar avveniment kulturali bit-tema Qalbna Magħkom li se jittella nhar is-Sibt li ġej. Dell-attività tħabbret fl-isfond ta' rikonoxximent uffiċjali ta' Malta tal-Istat Palestinjan u bekk huwa ntis biex ikompli joħloq kuxjenza dwar dak li għaddej minnu l-poplu Palestinjan bħalissa kif jispjega wieħed mid-diretturi artistiċi tiegħu Daniel Kawki. L-idea ta' din l-attività hija li prinċipalment għajmu kuxjenza fuq is-sitwazzjoni preżenti bħalissa fil-Palestina. Għandna programm illi ħadimnieh flimkien mal-għaqdiet illi huma fil-front ta' din l-inizjattiva wkoll. Fosthom għandna lil Jolene Samħan li għandha l-familjari Palestinjani, però ħajkonna wkoll esibizzjoni ta' René Rosinio li huwa l-uniku fotografu Malti li daħal ġo Gaza u għandna ritratti ħajkonna esibizzjoni ta' ritratti tiegħu. L-avveniment se jinkludi wkoll qari ta' kitbiet u installazzjoni artistika bit-tema Lest We Forget. Jolene Samħan li l-kantanta Maltija ta' discendenza Palestinjana u li se tkun parti minn dal-avveniment qasmet magħna xi jfisser għalija dal-avveniment. Huwa importanti għaliex qed infakru lin-nies barra li hemm ġenoċidju għaddej u ilu għaddej 77 sena u jeħtieġ li jitwaqqaf, jieqaf. U ovvjament huwa xi ħaġa personali u emozjonanti għaliex jiena nofsni Palestinjana, allura onorata li qiegħda parti minn dal-avveniment. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura u Imbonniċi nnota l-messaġġ politiku li qed jiġi komunikat permezz ta' dal-avveniment, jiġifieri li permezz tal-arti u l-kultura qed intwera solidarjetà mal-poplu Palestinjan u messaġġ favur il-paċi dejjema. Dal-avveniment li għandu l-appoġġ ta' Heritage Malta u l-Kunsill Malti għall-Arti se jsir nhar is-Sibt li ġej mis-6:30 ta' filgħaxija l quddiem fil-Palazz tal-Gran Mastru Belt Valletta li se jkun miftuħ bla ħlas għal min jattendi għalih.